Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Ġorġa u Kelinu Zammit. Sejrin namlu hekk ebdejna dan iż-żmien għażiż tal-Avvent. Propju anke llum il-Knisja tiċċelebra it-tifkira ta' San Ġwan Damaxxenu, dottur tal-Knisja li barra l-predikazzjoni kbira bil-kidba tiegħu, il-predikazzjoni tiegħu iddefenda il-kult ta' ġbijat tal-ikoni. Għax ħafna kienu jgħidu ma tistax tpitter lill-Alla għax xin nitlob quddiem ġbija, kienu jgħidu qed nitlob quddiem dak li ma jidirx, kif nitlob quddiem ġbija. U San Ġwan Damaxxenu imnebbaħ anke mill-qawwa tal-Ispirtu Santu bniedem qaddis, juri dan kollu li huwa żbaljat, din li kienet waħda mill-ereżiji fl-ewwel żminijiet tal-Knisja, meta jgħidilhom mela insejtu ma tafux li Alla dak li ma jidirx sar bniedem bħalna u der fostna bħala bniedem. U allura la Alla stess wera ruħu lilna bħala bniedem, bir-raġun kollu aħna nistgħu npittru ġbijat ta' Kristu. U jfakkar ukoll li meta jiena nitlob quddiem ġbija minniex nadura li ġbija imma qed nadura lil dak li jew fi ġbija. Ġbija tfakkarni fir-realtà. Qed ngħid dan għaliex iż-żmien tal-Avvent li bdejna flimkien ħuti eżies huwa żmien li fih il-Knisja tistedinna biex il-kelma ta' Alla li nisimgħu aħna wkoll inkunu kapaċi inlaħmuha fil-ħajja tagħna. Jew nitolbu għalhekk din il-grazzja lill-Alla biex il-kelma tal-Alla ma tibqax kelma flajru, imma ssejr realtà, issejr ħajja f'ħajjitna. Fil-waqt li narfu għalhekk in-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li għalina ftaħt il-bibien tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina il-grazzja mulej Alla tagħna li nistennew bil-ħerqa il-miġja ta' Kristu ibnek biex meta jiġi u jħabbat isibna nisru fit-talb u ferħana fit-tifħir tiegħu. U li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarri mill-ktib tal-profeta Iżajja. Il-kelma li ġiet fdera lill-Iżajja bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalem. Qatt jiġri fl-aħħar jiem li l-ogħla tad-dar tal-mulej tola l fuq mill-qċaċet tal-muntanji u tintrefa l fuq mill-għoljiet. Lejha qatt jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli għat jiġu u jgħidu ħalli mmorru nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-tagħlim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus
u jaqta s-sentenza bejn ħafna popli. U ma jibdlu xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanetz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuwiex iżjed. Ejja, dar Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ħaj lill-Alla. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejha it-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu slim għal Ġerusalem. Ħajkollhom is-slim dak kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm is-slim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbiebi, ħallini ngħidlek, islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq illi jkollok il-ġid. Immorru ħerqana f'dar il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Mulej, Alla tagħna, ejja ħa teħlisna, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnaum, resaq fuqu wieħed ċenturjon jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għand il-qaddej mixħut mifluġ u batut wisq. Qallu Ġesu: Niġi jien infejqu. Qallu iċ-ċenturjon: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda int għid kelma biss u l-qaddej tiegħi ifjieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħti li l-wieħed ngħidlu mur u jmur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lill-isir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu miexja warajh: tassew ngħidilkom, f'ħadd minn Iżrael ma sibt f'idej bħal din. Jien ngħidilkom li għad jiġu ħafna mill-lvant u mill-punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq mill-ġnus u huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanetz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuwiex iżżed. Mill-ktieb li smajna tal-qari tal-profeta Iżajja. Illum qegħdin ngħixu f'dinja totalment il-kontrarju. Li qegħdin inneħħu is-sikka tal-moħriet u nibdluha f'lanezz u opri tal-gwerra.
Illum qegħdin nagħlmu lil uliedna is-sena tal-gwerra. Mhux biss internazzjonalment, imma anke jekk noqogħdu attenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm tisma' nies jgħidlek ħadd ħalli għaddej pattijielu iqaflu, iċċedejx. Forsi ħafna minn dan il-kliem qegħdin iħanka wkoll lill-uliedna li għadhom tfal żgħar. Għaliex il-bniedem jasal biex jagħmel dan? Għaliex aħna qegħdin f'dan l-istat preżentament id-dinja kollha? Għaliex hawn tant mibeda? Għaliex hawn tant ikkontentezza, rabja fil-qlub? Għax m'għandniex dik l-umiltà li kellu dan iċ-ċenturjun quddiem il-preżenza ta' Ġesu. ċenturjun huwa bniedem pagan, Ruman li ma jemminx f'Alla, jemmen f'ħafna allat folot. Imma lil Ġesu jilqgħu u jistiednu jidħol f'daru. Għax kien jisimgħu jipprietka u l-kelma ta' Ġesu kienet tinżel f'qalbu u mhux tieqaf biss f'widnejħu f'moħħu. Ħafna drabi aħna dak li qegħdin nitilfu. Li l-kelma ta' Alla li tiġi mxandra lilna tieqaf biss fil-widnejn u ma tinżilx fil-qalb. Iż-żmien tal-Avvent eżjies huwa żmien għażejs li fih il-Knisja tistedinna niftħu qalbna għall-kelma ta' Alla. Tistedinna biex fuq l-eżempju ta' Marija il-kelma ta' Alla li nisimgħu inlaħmuha, natuha l-ħajja billi ngħixuha. Araw l-umiltà ta' dan iċ-ċenturjun ma jitolbux biss jgħidlu tiġix id-dar biżżejjed il-kelma tiegħek u tanti qawwija ma nafx intbaħtux li din il-frażi aħna qabel nitqarbnu għadna sal-ġurnata tal-lum ngħiduha f'kull quddiesa. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għax il-preżenza tal-mulej, il-kelma tal-mulej, l-ewwel qabel kollox, qabel il-ġisem tfejjaq lir-ruħ. Għax il-bniedem mingħajr ruħ u bniedem mejjed. U għalhekk il-kelma ta' Alla trid tinżel fil-fond ta' qalbi u ta' qalbek biex lili tagħtini l-ħajja. Għax meta għandi jien l-Alla f'qalbi, allura mbagħad iva ħankun kapaċi nibdel ix-xwapel fodot li jgħinu lill-bniedem u mhux li jeqirdu lill-bniedem. Kemm hi sabiħa dan il-kliem li jkompli jgħidlu iċ-ċenturjun u jgħidlu għax jiena wkoll qiegħed taħt is-seta ta' ħaddieħor. Kemm minna kapaċi ngħiduha dejn. Ħafna drabi naħsbu li aħna għandna l-ħajja f'idejna, li fuqna m'hemm ħadd, li minni jiddependi kollox. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li lilna għandha tqanqalna biex aħna wkoll nitbaxxew quddiem il-mulej Ġesu u ngħidlu jien qiegħed taħtek mulej biex inti tmexxini. Jiena lest li nagħmel dak li tgħidli għax il-kelma tiegħek hija kelma li tnissel il-paċi tal-qalb. Jeħuti jeżjes
Nitolbu risqu t-talbit tagħna lil feddej tagħna li ġej biex ixandrilna u jagħtina l-paċi tiegħu permezz ta' kelmtu. U għalhekk nitolbu u ngħidulu ejja mulej u la tiddawwarx. Ejja mulej u la tiddawwarx. Għall-Knisja biex tkun verament sinjal ta' tama u salvazzjoni għal bnedmin kollha. Nitolbu għal pajjiżi, partikolarment l-art imqazza, li hemm bżonn tal-paċi, għamel li l-organizzazzjonijiet internazzjonali jibdlu l-għodot tal-gwerra f'għodot li bihom il-bniedem jista' jgħix fis-sliem u l-paċi. Nitolbu għall-komunità tagħna, għalina l-kollha u preżenti, biex matul dan iż-żmien tar-Randan bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu aħna niftħu qalbna għall-kelma tiegħek u nħalluha tmexxi l-emejjel tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' Omna Marija aħna wkoll bħala narfu nitbaxxew quddiemek u magħha ngħidulek ħajsir minni skont kelmtek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna, it-talb u d-batija ta' ħutna l-morda biex il-koll kemm aħna jinħossu il-preżenza ta' Alla magħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna. Ejja mulej ħalli żżurna bil-paċi tiegħek. Il-preżenza tiegħek fil-kelma tiegħek u fl-Ewkaristija timla lil qalbna bil-ferħ tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tatina fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-żerġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis,
u lej Alla tal-eżerċti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorija tijek, u sanna fl-ola ta' smewijiet. Imbirek minn ġej f'sem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex jisiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ bati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi jireġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Iskfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqarza u Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-mulej ġifina eżies ma jiddawwarx, għax il-mulej jħobb il-bniedem, rrit il-paċi fil-qalb ta' kull bniedem. Ijew hekk fis-skiet ta' qalbna nirringrazzjaw għall-preżenza tiegħu. Ijew nitolbuh jenna biex dak li joqalilna llum bil-kelma tiegħu tal-Evanġelju narfu nwettquha u ngħixuha matul dan il-jum. Nitolbu. Għamel mulej li il-misteri li għalihom inġbarna ikunu ta' ġita għalina
Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristus Jedna. Jew hekk nitolbu l-Verġni Marija f'dan iż-żmien iddedikat lilha l-Avvent. Marija hija figura prinċipali għax ħadd daqsha ma għex u inkarna l-kelma tal-Alla. Jew nitolbuha biex tenna biex aħna wkoll bħala niftħu qalbna għal-kelma ta' Alla. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.